Żmien il-miliet għal darb'oħra ta' prova tal-ġenerożità tal-Maltin meta fuq medda ta' ftit aktar minn 3 ġimgħat bejn it-8 ta' Diċembru u l-1 ta' Jannar inġabru 7,800,000 u kważi 50,000 euro f'erba' kampanji organizzati. Ċifri miżmuwa minn Television Malta juru li din is-somma ma kinitx l-ogħla miġbura f'dan il-perjodu ta' 3 ġimgħat, iżda kienet 339,000 euro aktar minn kemm inġabru bħala żmien sena fl-istess kampanji. F'dawn il-kampanji ras ar-ras kull persuna tat 15 euro u 70 ċentesmu, kważi 70 ċentesmu aktar mis-sena l-oħra. L-akbar turija ta' ġenerożità u solidarjetà mill-Maltin baqgħet l-istrina organizzata mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund, illi fiha nġabret is-somma ta' 5,213,851 euro. Imqabbla mas-sena l-oħra nġabru 65,000 euro anqas f'din il-manifestazzjoni nazzjonali ta' solidarjetà li issa ilha 29 sena issir l-għada tal-miliet. Inqas minn ġimgħa wara l-istrina, fl-ewwel jum tas-sena inġabru l fuq minn 1,540,000 euro għad-Dar tal-Providenza. Din l-attività riflettit tassew isimha festa ta' ġenerożità bin-nies kellhom iċ-ċans iżuru d-dar fis-Siġġiewi li reġgħet fetħet il-bibien tagħha għall-pubbliku. Is-somma miġbura din is-sena kienet kważi 20,000 euro aktar mis-sena l-oħra. F'żewġ maratoni organizzati x-xahar ieħor, iż-żewġ partiti politiċi l-kbar bejniethom ġabru 1,092,000 euro. Imqabbel mas-sena l-oħra, in-nies fetħu idejhom sew mal-partiti il bejniethom ġabru l fuq minn 380,000 euro aktar. Il-partiti politiċi l-kbar għamlu l-ġabra tagħhom ta' qabel il-miliet fl-ewwel nofs ta' Diċembru. Fil-15 ta' Diċembru, il-Partit Laburista ġabar 755,400 euro. Somma li qal hija l-akbar waħda li qatt ġabar f'maratoni li organizza f'Diċembru u l fuq minn 300,000 euro aktar mis-sena l-oħra. Il-ħadd ta' qabel fit-8 ta' Diċembru organizza maratona ta' ġbir ta' fondi il-Partit Nazzjonalista illi ġabar 336,841 euro, żieda taqrib il-75,000 fuq il-maratona li organizza f'Diċembru tas-sena ta' qabel. Dawn iċ-ċifri huma limitati għal kampanji organizzati fi żmien il-festi u ma jgħoddux il-ħafna donazzjonijiet oħra privati li huma magħruf li jingħataw f'dan iż-żmien lil istituzzjonijiet differenti.